B'investiment ta' €2 miljun, 80% tagħhom fondi Ewropej, żona fil-park ta' Xrop Laġin f'Marsaxlok se tinbidel fl-ewwel ċentru ta' riabilitazzjoni f'pajjiżna għal speċi selvaġġi. Iċ-ċentru sieħu ħsieb ir-riabilitazzjoni ta' speċi bħal fkieren, niefed, remxul, sriep, frifet il-lejl u tajr. Il-proġett tnieda mill-Ministeru għall-Ambjent bil-kollaborazzjoni tas-Segretarjat Parlamentari għal Fondi Ewropej u l-għaqda mhux governattiva Nature Trust. Il-President tan-Nature Trust, Vincent Attard, li se jmexxi dan iċ-ċentru għallilu 20 sena jaħdem biex f'pajjiżna jkollna ċentru ta' riabilitazzjoni għal dawn l-ispeċi. Dan iċ-ċentru jkun jista' jilqa' l-annimali kollha taħt saqaf wieħed mhux kif għandna llum fejn ħajkonna nżidu l-kapaċità li nieħdu pereżempju 23 tank li jistgħu jieħdu fkieren tal-baħar, ħajkonna tank ta' 9 metri li jieħu anki pereżempju dniefel, ħajkonna madwar kapaċità għal xi 25 anfut f'salt, ħajkonna l-frifet il-lejl, ħajkonna vivariums biex il-qasrib biex hekk l-annimali kollha feruti. Plus dawk li qegħdin nippruvaw inkattru li waslu viċin estinzjoni bħal huma l-bużaq, nistgħu nieħdu ssibhom kollha hawnhekk hawn nagħtu servizz il-pajjiż tagħna. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ambjent José Herrera għallu wara r-riabilitazzjoni l-annimali se jiġu rilaxxati fl-ambjent naturali tagħhom. Aħna reġna 20% tal-ispiża, ġifier 400,000 u l-1.6 miljon l-oħra ġew mill-Unjoni Ewropea. U importanti għax ħajkun l-ewwel post attrezzat mod professjonali li se jkun jista' jikkura u jindokra l-annimali slavaġ ta' pajjiżna. Meta ngħidu l-annimali slavaġ kemm marittmi, kemm tal-art, kemm rettili, kemm asafar, kif ukoll mammals. Huwa sostna li l-proġett se joffri lil viżaturi tal-park attrazzjoni unika u kreattiva matul is-sena kollha. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia għalli Malta tista' tibda tiġbed iżjed turisti fil-qasam ta' ekoturiżmu grazzi għal pajsaġġ uniku u l-abbundanza tal-flora u fawna indiġena li għandna. Qegħdin naraw li nsaħħu l-wild kulturali ta' pajjiżna imma fuq kollox li nidiversifikaw il-postijiet ta' turiżmu illi t-turist jista' iżur f'pajjiżna. Ġifieri fosthom pereżempju postijiet bħal huma il-Mellieħa, Birkirkara, Naxxar permezz ta' proġetti żgħar li għamilna fil-komunità biex it-turist jista' jmur hemmhekk ukoll. Imma wkoll issa naraw ukoll niċċ ġodda li t-turist jista' jesplora fosthom dan il-post fejn ħajkollok annimali selvatiċi u proġetti oħra fil-madwar. U għażiet jgħid li b'dan l-investiment l-att ta' viżaturi mistenni li jiżdied b'mod sinifikanti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.